Komplet il-kritika tal-Partit Nazzjonalista fuq l-investiment ta' $100 miljun Amerikan mill-kumpanija Crane Currency, kumpanija li hija waħda mill-ikbar fid-dinja tal-istampar tal-flus li għażlet lil pajjiżna għall-investiment li jmiss. F'konferenza tal-aħbarijiet il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Beppe Fenekadami u Deputat Nazzjonalista Jason Azzoppardi sostnew li dan l-investiment li se joħloq xejn inqas minn 300 impjieg jagħmel tajjeb għal dawk li fi kliem tkeċċew mid-delaru. Għalhekk provaw inaqsu l-importanza tiegħu. Iżda meta mistoqsi għal aktar minn darba kemm tkeċċew persuni mid-delaru fejn fil-verità ma tkeċċa ħadd, Beppe Fenekadami ħallina bla risposta. Il-fatti huma illi f'Deċembru illi għadda il-delaru ħabret illi kienet il-kelma di act to X, ħatkeċċi numru ta' ħaddiema minn magħha sussegwentement bil-informazzjoni li available naf illi kien hemm skemi ta' irtirar mid-delaru. L-investiment mill-kumpanija Crane huwa l-ikbar investiment inizjali fil-qasam tal-manifattura mis-snin 80 l-hawn. Iżda Beppe Fenekadami qal li l-Partit Nazzjonalista fil-Gvern ġab investimenti bħal dan ta' Crane. Signorina, mela, aħna konna fil-Gvern. Bħal dan l-investiment, mux daqs dan l-investiment ġabna. Fenekadami kompla jagħmel l-allegazzjoni falsa li Crane Currency se tixtri l-makkinarju mingħand kumpanija li direttur tagħha kien hemm Chief of Staff tal-Prim Ministru. Fis-stqarrija l-Partit Laburista qal li dan l-attakk huwa sempliċement frott id-disprament politiku tal-Oppożizzjoni u dim riżultati pożittivi li qed jesperjenzaw il-familji u n-negozji Maltin u Għawċin. Il-Partit Laburista fakkar kif il-kap tal-Oppożizzjoni huwa kontra kull investiment, bħalma kien kontra l-programm ta' ċittadinanza b'investiment, bħalma attakka l-investiment fil-qasam tal-enerġija u dak fil-qasam tas-saħħa u kontra investimenti oħra, bħal dak tal-Università Amerikana f'Malta.